Insemmilkom natikom merħba l-program News.Mt. Kif forsi issa drajtu one.com.mt ija tikun l-ewwel bl-aħbar. L-istess kien fuq medda ta' art li tkopri 36,000 metru kwadru edha nitkellem hawnhekk dwar il-crafts village ġewwa ta' qali. Kien one.com.mt li żvela li se jiġri xi ħaġa li se jkun hemm żvilupp fir-rigward ta' dan il-crafts village li għal snin twal tħalla fi-stat ta' abbandun. Infatti hekk kien. Tħabbar il-pjan għall-crafts village, gost kbir għall-sidien ta' negozji li tant kienu ilhom jistennew. Insegwu dan is-servizz. Tidħol fiż-żona tal-Crafts Village f'ta' qali tħoss ħeġġa tal-operaturi li jridu jaħdmu jipproduċu prodotti ġenwinament Maltin. Dan fl-istess waqt li għal snin twal kellhom jaħdmu f'ambjent mhux daqstant adekwat li jillimithom li jimirħu u jkabbru negozju li għal uħud ilu għandhom aktar minn 20 sena. Taħt amministrazzjoni preċedenti, il-Crafts Village f'ta' qali kienet suġġetta għal numru ta' wedi, però madankollu qatt ma sar xejn. Situazzjoni li ser tinbidel permezz ta' fondi Ewropej, il-Crafts Village f'ta' qali se tkun riġenerata. Strħajna kif semna nafu li l-ġej jħabbar illum dawn il-fondi. Kien aktar kmieni din il-ġimgħa li tħabbru tliet proġetti importanti. Bi 32 miljun euro minn fondi Ewropej se ssir estensjoni tax-xewkija Industrial Parks b'16-il miljun euro. Proġett tal-Internationalization Knowledge Platform immexxi minn Trade Malta li se jarraf lin-negozji żgħar kif ibiegħu l-prodotti fuq livell internazzjonali u 14-il miljun euro fil-Crafts Village f'ta' qali. Aħbar li niżlet għasel fost l-operaturi fil-villaġġ f'ta' qali. Ferħa kbira u fl-aħħar mill-aħħar maġ baqa' il-biża' li l-fondi mhux sa' jaslu. Il-fondi tagħna qegħdin hemmhekk kienu lesti biex nibdew il-proġett. Dejjem kien hemm l-imma jekk il-proġett jiġi approvat mill-Ewropa jew mill-awtoritajiet konċernati. Issa fl-aħħar mill-aħħar wasalna biex il-ħolma tagħna sseħħ. Li wasalna f'dan l-istadju hija lotterija għax il-ħolma tagħna ħass ir-realtà. Antwan ċantar ilu għal 20 sena joħloq oġġetti bħassa li b'ta' Malta mill-fidda, l-unika ħaġa li jħoss li jaffjamel u dan għax missieru sa mineta żgħira rrawmu f'din is-sena. Ċantar jispjega l-intoppi li kellu jħabbat wiċċhom magħhom meta xtaq isaħħaħ in-negozju. Aħna dejjem dawn l-aħħar 20 sena dejjem ridna ninvestu u dejjem ridna nirranġaw mill-aktar fis. U dejjem inżammejna lura milli nirranġaw, dejjem jinħolqu intoppi u speċi niġu l-aħħar nies biex jiġu indirizzati il-problemi. Esperjenza simili għadda minna n-negozjant ġew Galja li wkoll sa postakli quddiem xewqat li kellu. Dal 20 sena konna dejjem mwedin li l-proġett ħajibda, kellna diversi dati ta' mwedin lina, stennejna fuq l-istennejna, pjanti fuq pjanti, konvenji ma nafkun wieħed ikkonfermajna, per ma wasalna mkien, dejjem biskuża jew oħra jew għax ma ġewx il-fus mill-Ewropa, stennejna ħafna. Sfortunatament konna dejjem diżappuntati u mitfuqajn fil-ġemp u aħna Crafts Village baqa' post ta' żmien is-sebgħinijiet. Amministrazzjoni Nazzjonalista kienet ilha mill-1992 tagħmel wedi dwar dan il-post għaddu 20 sena li tulhom kienu fil-gvern, però qatt ma sar xejn. Il-Crafts Village għandu marbuta miegħu storja ta' wedi mhux imwettqa. Tant li kien propju fis-sena 1992 l-Gvern Nazzjonalista kien għamel pjan biex titneħħa telqa li kien fiha l-Crafts Village. Minn dak il-pjan ma sar xejn biex 8 snin wara fis-sena 2000 Kabinett Nazzjonalista approva Development Brief biex ikun żviluppat il-post. Sentejn wara, l-eks Ministru Nazzjonalista Francis Zammit Imek reġa' ħabbar pjan ambizzjuż li kellu jwassal biex il-Crafts Village isir villaġġ żgħir bi ħwienet tal-artiġjanat u bi pjazzett li fihom isir taħriġ tal-artiġjanat Malti. Reġa' u gerbu snin u ma sar xejn biex fl-Ulju tas-sena 2005 l-eks Segretarju Parlamentari Edwin Vassallo wiegħed li l-proġett kellu jibda sena wara. Fis-sena 2006
Is-sena li fija kellu jibda l-proġett, l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi wiegħed li l-proġett kien ser ikun mexa sostanzjalment tal-elezzjoni ġenerali tal-2008. Iżda minn dan ma sar xejn. Biex qabel l-elezzjoni tal-2008, il-Partit Nazzjonalista reġa wiegħed il-proġett. Madankollu fl-2012 kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Malta Industrial Parks u l-GRTU dwar xogħlijiet infrastrutturali f'dan il-villaġġ li ma xogħlijiet kienu se jkunu biss wiċċ ġdid għat-toroq ta' dawn inħawi. Madankollu sal-elezzjoni tal-2013 ix-xogħlijiet baqgħu ma sarux. Però kien fl-ewwel xhur ta' gvern laburista li nata bidu għall-pjanijiet biex il-Crafts Village f'Taqali jieħu nifs ġdid. Taqali Crafts Village hu mifrux fuq medda ta' madwar 63,000 metru kwadru. Il-proposta tal-proġett għandha lan li tiġġeneralizza l-villaġġ u toħloq ċentru t'eċċellenza għall-artiġjanar Malti li joperaw fil-manifattura tal-prodotti u crafts tradizzjonali Maltin. Dan kollu ser jippermetti lill-operaturi jiservu bħala vetrina għax-xogħol tradizzjonali tagħhom u żżid in-numru ta' viżitaturi. Dan kollu lejn villaġġ tal-artiġjanat sostenibbli. L-akkwist ta' fondi Ewropej u pass lin-negozji fil-Crafts Village f'Taqali kienu ilhom jistennew. Ix-xewqa li jkabru l-operat issa saret possibbli. Huwa wieħed pożittiv, pożittiv ħafna. Għax il-fondi waslu issa minnaħa tagħna aħna bħala pjanti l-estejna kollox qegħdin in talks with MIP, qegħdin fl-aħħar bits and pieces biex nagħlqu il-pjanti tagħna u essun eżi konna l-go ahead nagħmlu data mal-kuntrattur tagħna u ħalli nkunu nistgħu nibdew il-pjanijiet. Daw l-aħħar snin rajna li hemm commitment veru minnaħa ta' gvern li jsir dal-proġett. Hemm still kellna dubju jekk il-flus kus se jiġu mill-Ewropa. Di tal-lum hija the cherry on the cake li fl-aħħar mill-aħħar il-flus waslu u għal irwieħ il-flus li investejna aħna issa ħajġu wkoll komplimentati mill-gvern bil-riġenerazzjoni tat-toroq tal-faċilitajiet li ħajkun żgur proġett sabiħ ikun xi ħaġa niftaħru biha. Is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borges tqar li se jsir dak kollu possibbli biex il-ħolma tal-operaturi tkun iffaċilitata. Naħseb illi il-Malta Industrial Parks minn dak li rċevejna aħna bħala applikazzjoni kienu qed jikkonsultaw mal l-operaturi innifisom dwar anke huma x'ixtaqgħu mal-awtorità konċernati inkluż bħal Planning Authority u naħseb anke mill-espressjoni tagħhom qegħdin jaraw tama illi fl-aħħar dan il-proġett ħar isir realtà. L-operaturi f'din iż-żona issa se jkollhom iċ-ċans jinvestu jkabru l-operat tagħhom. Fil-fatt huwa stmat li minn barra l-fondi Ewropej l-operaturi nfushom ser jinvestu. Ħaġa li konfermaw għan-negozjanti li tkellimna magħhom. Iva, aħna ħanamlu l-investiment tagħna, aħna speċi ħanamlu kollox from scratch, ħanamlu xi ħaġa kif jixraq il-2016, xi ħaġa mal-guidelines li tagħna biex naħdmu u xi ħaġa li t-turist japprezza x'ħa tkun isa belt Maltija, bil-ġebla Maltija xi ħaġa li hija sabiħa. Ma naħsibx li konna naslu bil-fondi tagħna biss, ma jistax ikollok binjiet u fabriki sbieħ meta għandek l-infrastruttura mhijiex tajba, tifhem? Ukoll jidher li kemm il-gvern kif ukoll l-istituzzjonijiet Ewropew jemmnu li dan huwa proġett feasible, viabbli. Forsi hemm min jaħseb li fi żminijiet tal-lum il-kunċett ta' villaġġ tal-artiġjanat ma ċandna bżonnu. Mill-esperjenza twila f'dan ix-xogħol, Joe Gallia jsostni li mhux il-każ. Anzi, huwa l-post li jżomm snajjiet Maltin ħajjin, post li jagħti opportunitajiet timpjegi. Naħseb li Malta għandna post tal-post bħal dan. Kien hawn minnu xettiku jekk jeżisti il-bżonn ta' post bħal dan, però mill-affluenza ta' turisti li naraw, minn nies anke Maltin li jiġu, l-iskejjel li jiġu hawnhekk bit-tfal, minn entitajiet oħrajn li jitolbuna ċans li jgħalmu ċertu snajjiet, ċertu crafts. Se jkun il-post li se jirxoxta is-snajja Maltija lejn ċentru t'eċċellenza ta' xogħol tas-sew made in Malta. Hawnhekk ħajkollna ċans li l-turist u l-żgħażagħ u l-itfal tagħna nurhom kif isiru anke wkoll jistgħu jipparteċipaw, jiġifieri dak ħajoffri żgur post fejn min jixtieq ikun kreattiv ħaj jista' jiġi hawn isib is-sostenn, isib post fejn jitgħallem u anke jisib post fejn forsi jaħdem il-qudiem.
Żgur mhux forsi, l-akbar sodisfazzjoni jkun meta oġġett Malti jispiċċa f'xi vetrina f'xi dar barra minn Malta. Got lots of it at home. Ma kienitx biss l-istorja dwar il-crafts village li aħna rrapportajna mill-ewwel, anzi antiċipajna. Qed nagħmlu hekk f'ħafna stejjer, infatti wkoll nistiednu lilkom sabiex tkunu il-protagonisti tal-istejjer tagħna, biex aħna wkoll dejjem inkunu aktar rilevanti għalikom. Tistgħu tikdbulna fuq onenews@one.com.mt. Nfakkarkom ukoll li għandna spazju biex intom tikkummentaw, użawh sew. Grazzi tal-li kontu għana l-darbohra lejla f'dan il-programm, unħedġiċkom issa is-segwu l-aħbarijiet.